Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Naħwa! Waħda qabel ma nibdew! So! I gotta cut to the chase. Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Nistam mis-suqlek? Ma s-mistolix, Emi. Ma semmix il-kas ta' ġiġa? L-ewwel dejt tiegħek kienet qabel jew wara twelid ta' Kristu? Din hija domanda interessanti. U fuq il-flawt imlaħħam kollu vini ta' Emi? Jilbes balla ġlekkijiet koroħ u jagħmel podcast. Inti hu għalik? Mela fox kemm għandek? Għadek hemm, Emi, għadek tajjeb. Mu provajtinix, hebdew. Sekonda Spencer għax marli naqas suspension minn dinha għax tidħeċa ta' skelbak sibtek ta' tajli. Jassawnia! Bobslet bis-sirrina! I'm colder than Trey, I stick to the code, I'm pitching the game. I do anything for the win at the end of the day. Guys, erġajna l-ura di uffiċjalment l-aħħar episode ta' dis-sena. Sawa? Mbagħad ħanieħdu break ħafif. Għax ħanieħdu break. Għandna bżonn ningawdu naqra Diki. il-familja li ħatitlaqna. Diki. Sewwa. Letteralment. Imma għax imbagħad tifhem tqattal milli waħdek. Ħażina. Kellna qogħdu nitkellmu fuq il-mental health taż-żopp. U jiena ma nuħux pjaċir norqod fil-gallerija, laqqas ma tantx hemm bażawija barra. Fil-gallerija tittadim il-bib ta' barra, naħseb diġà ħafna li ħadd minna li katorqod fil-gallerija birra I'm expecting a lot, tu nasu. When are you coming home, Max? I will kill you, Max! Fta grigati. Guys. Imma wara, Xiex. wara, meta ġejn lura, għandna Yes. probabilment Yes. ikbar guest li qatt ħajara dal-podcast, imma jista' jkun jitħajru nies ikbar minnu li għandna. Yes. Però yes, biex nagħtu ħiel ħafif u mhux ngħid minnu, aħsbu fl-ikbar 3 persuni li għaw Malta. Aħsbu sew, sewwa, aħsbu fihom, wieħed minnhom. Jow, asijat hemm dan il-wieħed għax daqshekk ma temnux li hemm ċans li jiġi fuq il-programm. Jaf ikun asijat hemm ġifieri għax impossibbli. Wara dan lill-Alla rridu nġibu. Eżatt, bil-fors. Taħseb jgħaddi Ġesu bis-saliba u ġew. M'hemmx għalfejn jiġri kien niżel imbagħad. Kien niżel ta' wara għamel 3 ijiem ħanaża bħalna nagħdu xahar. U nerġgħu niġu lura mas-sena il-ġdida. Nejdu waħda grazzi l-sponsors, thank you l-onlineintimates.com, ġudu affarijiet naqa sexy, kinky u ek, itlu ġol website tal-papri. Jekk inti pap raw tixi affarijiet sexy, tista' titħolaw onlineintimates.com nkollhom inkollox anke affarijiet pal STD tests, lube, condoms. Mela, pregnancy tests, all this, anything related to anything intimate, ċekjawlhom u jagħmlulkom delivery. Kont tista' titilqu r-raġel qabel eżatt. qabel ma tipprova jkollok it-tfal u inti tlaq ma' xi ħadd u tgħidlu għal xarejn tgħidlu jien nixtieq. Eżatt. Tara inti tgħid qiegħed fertil mela ħammur neqlibilhom ma' xi ħadd mielaħ. Eżatt. Imbagħad terġa' tiġi lura. Kellha tara li mielaħ u tmur titħabber ma' xi ħadd ieħor ukoll. Biex tissir tqil, eżatt, tagħmel bil-kontra, il-flip side. Agreed. Kollox minn għandhom, ġifieri. Grazzi kbira lil Backlight li dawn approvduna d-dawl fil-live show li għadda ħajjerġu jipprovduna l-dawl issa f'dali ġej u kif ukoll il-Black Box li huma homestead daw ġew għax huma jipprovduna s-sound hawnhekk u sound kif ukoll fil-live show u grazzi kbira lil qed ninsa xi ħadd ieħor. Backlight, Black Box u Live Stage. Live Stage tawna il-scaffolding u rigging u seating tal-live show li għadda kolkom bżonn xi event biex tagħmlu xi strutturi, kelmu lilhom u ħajjolnukom biċċa xogħol ta' Kristu grazzi l-Mi Media
tal-li jihostjawna u kull-jum. Il-Matt Photography li parissa mux jgħataw, għax jgħat fuq il-honeymoon, proset Matt, good luck, jalla għala siħbi, jek dak u-tir tijak. Imma versa jgħata, jek intkom tixtiquna għabbaz tal-axħar, guys, din l-axħar darba dis-sena, biex tiġu tarawna, specialment live, dan ħajkun naħseb likba live show li ħajkonna in a while, ġifiri, ġara, xkienem. Il-paketta sigaretti. Ma ġara xej, isfajn, sigaretti. Ħazin, it-tipi, Do not smoke, agreed. Tispiċċaw ħajjitkom terqu fil-bili. Tinsewx, guys, mela live show. Iwa fiġe, 21-22 November, l-MFCC ta' għali għanna live show, għan introduċu il-lum persuna li dana. Itfu dan il-Madonna. Televizjon, vera. Tini ma għata remote, spons. Ġibulaw. Illum, u aħna ħajkolna ġifiri, għanna mistidenna, mux mistidenna s-saċ ta' ġifiri, għaxana parti mill-kru, parti ġdijt, li aħna id-deċidejna indaħlu xaħat biex jgħina fl-unika parti fej ma nix bżon lajnuna. Dik il-problema. Essax mux għax ma nix bux għat għalek il-xol, ta' sibi tuħux għalik, imma għanna bżon ħafna ktar nis li minni biħu sales. Jek ta' fuq xaħat marketing, please kalmuna, għax jena per eżempju għajjajt intella għal 700 post kull jum. Għajjajt. Spooner għandu sobaħ tal-left ħarġlu l-artri tantet jiklikjaw jeditja. Mario ma nafx minn iż-zopp inti ġifiri onestament, mux dak il-persuna. Dana Mario ġast jiġijaw biex juhu bazma, no? Dik il-raġuni. Dak xtaħseb inti. Issa, 21-22. Mbatejja għatfittix. Proset, dik il-risposta. Jena nħobbu l-Mario, għaxi Musanġor Shane wara show. Sinu jgħida di eżat mill-lawa darba li t-għajna. Imma, to be fair, kellna l-kidba bomba messaġi aħjar. Ġiktar heavy, ġiktar grafi. Grazzi għal da sinjura, u għek xejbin, jow, kif tafu inti, xinu, kif jena, u jismu xejbin Bentaher, u xtiġi. U jena najatlu, Free Palestine! Tiġi xtajdu li ma jiġbax li l-Abner. Neħenu ċali. Isu Abner ħadu t-xemxa. L-axħar darba li għattu ili. Sand Abner. L-axħar darba, ma għattilkom dak il-ritrat fiċċiet ta' Abner għadu zaħir. Għatħan istada, mort fuq it-fajla, għatta il-ritrat. Tfajtula, għaddin xiebaħ me dak il-li għalt li ju għata. Għabizzer, taħazbitek Abner, Titkellem mal-Mike Abner. Taf xini, jina nishtiq ritrat tijak ġoġnin ximkien xi darba. Ġoġnin fidlam, uħu ritrattek mux Malta ġifiri. Le, ximkien ta' stiema. Mux neġi. Qabel mur prayer meeting. Madonna. Kif vera ġbaħ l-Abner, għana għamel ek. Vera, jisu daħallun famuż bil-vuri Vazakuni. Għandu l-istilel, dawk l-istilel u ma dawk il-Russi. Dik tal-mafja. Mux ta' Champions League daw. Le, tal-vuri Vazakuni. Jom fuq kol New Sport il-dar ritrat mek. Imma xej, ħalla mill-li baxejbin, tuħu bazzijat. Vera ħafna xogħol għax inti ġejt l-arzmin, aħba. ġejt l-arzmin ta' ġvir, full-on. U l-arzmin tiegħek bdejt ħafna proġetti f'daqqa. Titkellem ġolli ba' Mike. U l-arzmin tiegħek bdejt ħafna proġetti f'daqqa u qed inħossni qed ngħid. Ġetta il-Nutte Bjanka. Xi titella Oliver Twist. Iżommhom separati, il-bajtu bacon u l-bqija tal-ħajja distinti. Ma tantx tissaw vera. Għal xi ħadd daqshekk intelligenti li għandha fejn ngħidlek 6 miljun darba biex iżomm ħalqek mal-Mike. Ijat u jawis, alright. Ma jena għasem spun jista' jkun forsi tollilu, na? Tajjeb, la vera jien, big time. Imma onestament t-najt li mux għatun faħrek na, ma vera zid, dak għal darba li rajtek jena kont ġejt rajtkom tamlu stand-up u għek, ma l-għalet t-tostja dal-Madonna Arbi għandu xoffri Nawik suppost arrestat bħalissa Nawik dak ta' taslija ta' xet jgħabel jiġri barra
Anki jekk tlajt iktar fil-level, she did a good job at evading the local enforcement. Tajba, imma jina naħseb għabbatax ma kellux fejjiex, allura għandu kordin jew psychiatric ward. Mikel, Mixor, PlayStation, stupra, ħafna affarijiet, ġew. Naqra zaħir il-ħabs ġdid, marġ naqbas fuq punti naqra imma il-ħabs ġdid, il-ħabs għanna bżon wieħed ġdid għax li jem huwa magnifikament zaħir. Bis-serjetà, Ejwa, ġewwa il-quarters ta' ġewwa, sa ma nafx għandhom fil-bit, għax mill-bit għamil bid-drone il-bitħa kbira, ma zaħir il-ħabs. Ma xie tittijom ġifiri. Ħanqod good boy wara dak il-feature ta' Mark Lawrence. Ma jek jiena nemmen li dakun għal-punt li taħabs li ma tixtuħu bast morem ġew. Ma skont jek temmenx fil-ġustizja reformattiva jew retributtiva u jek t-pattilu jew triċ. Naqamet nej, naqamet li jimbidel. Imma vera, naqamet nej, jembżon, jembżon jimbidel, imma jembżon jibza li jasazem. Jiena nemmen fil-biza, Jiena t-tifla tijaj jinprova, wahdek tipo, ġest tkun edha tamel ġaġa noti. Dikka biex titallem xintara l-lomma ta' meġaġa ħazina ċop-ċapiela. I told you. You see what happened to mommy? Madon. You see mommy? Ħafna talking. Stay talking issa. Issa stay talking. Ma rajx daqseg żgħar to be honest, imma if it's too small u mhix tajjeb. Jiena naħseb jien naħseb għarisna din fuq Popolina xi sadrajt. Jiena naħseb il-punishment xejdullu bil-Malti il-pena. Il-pena għandha tkun li inti qiegħed hemm maqtuħ mis-soċjetà, mhux qiegħed hemm tbati għal konsegwenzi tiegħek diġà tbatija m'għandekx libertà u I mean. It's good, eżattu. Ġifieri inta tajt li synthetic bil-forsi. Għal-daqsek kienu għadbu kulħadd house arrest id-dar joqgħod ċilja għad-DVDs. Ija, le. If that's the case, għax minn nisma jibżawx kieku ġast. Ma taħdilx. Inti mux aħjar bniedem għarri titfall ħabs, per eżempju, joħroġ bniedem aħjar. 100%, le, mux għet innega dak il-fatt. U jena. Jisma ġejna nitkelmu da. That's fine. Mux jek. Tuża klim ħadd ma jifhem. L-argumenta huma piġa jissoltu. Jiena naħseb li mizna ndaħlu iktar konverzazzjoni fi għal-biċċa tax-xogħol. Tajjeb spu naqblu aħna. Naqbel. Tajjeb ndaħlu naqbru. U bdejna bil-ħabs. Dina dejad il-battalja u ġew. Kanna reality jekk. Kalmuna fil-comments iktar serje kultant. Jiena din żewġ fazzjonijiet. Eżatt. Rajtni? Tajjeb. Issa għandi vuċi għal-ħsibijiet tiegħi. Għadaw żewġ fazzjonijiet u għed minnhom għajjen wahdi. Sawa, naħseb li x-show għandu jiġi ta-ta-ta-tan, ċajta, ta-ta-ta-tan, ċajta, ta-ta-ta-tan, ċajta. Min fuq sisfel, għaxin dak u għal-background tiegħi li nagħmel ma nafx nagħmel mod ieħor. Vera tajjeb fija. Il-forte. Issa, għaw min jaħseb li dan il-programm għandu jiġi bħal ta' John. Sawa, u ta' ta' kont il-prima fil-primarja. Biex kont il-appliktar bil-karozzi u bil-pupi. Eżagerazzjoni x'jaff fil-ġob. Dan il-PJ mhux nejja jew maħruqa ta' alive jew għada daħlet fl-evoluzzjoni tad-dinja. Hemm waħda jew wara, imma qed isibgħu triq dan nofs. Fil-kasta di tal-ħabs. U jgħat number da. Kienet naqawis li fil-Palestine. Jena bdorru jkun out numbers kif jgħid. Imma darba deħel il-PBS biex kisruni u kisirni ta' musa semmi jismu. Tamman semmi Mohammed. Il-mo. Jena diħel il-mo għamilna. Ora da joqgħod jgħidlu aħna mpoppu minn fuq l-istat u kull kata minn Għadda kontriga. Eżat, jok. Bdejt najt kif sinilabba. Mela xinu. Iva, għandi raġun.
Isek il-ħessil ta' da li ġarissaw. Għabba xejt razi bħajta d-dejta, ma labtix tatta. Inta għamilt pal dal-ħessil tal-Vitals fi ħadd ma kellu tort, li kulħadd kellu raġun. Kulħadd kellu raġun, mux ħadd ma kellu. Kulħadd kellu raġun, differenti. Kulħadd kellu raġun, ostja. Kulħadd kellu. Issu l-ġlit mal-mara li tagħmel dejjem inti għandek it-tort. Jiena sissa kemm Dan aħjar, dan iskom iġġieled mal-mara. U taqblu li t-nejn għankom raġun. Eżatt, vera, storja differenti. Għaxa ħati ġedi, ma mara nġedi. Le, issa kettajdu, per eżempju, maħsiltix l-art. Veru. Dak li ġara. Kulħadd għandu raġun, imma fakitu. Participation trophies all around. Mela, illum għana ħanamlu ta' episod naqa differenti. L-axħar episod nitkellmu naqa full live naqa Animal. U vera sforzata biex titkessaħ, purċinel. Jien naħseb mis-sena diħla għanna bżon nibbuljaw nar iktar l-spooner. Kont wis busy nkun JD. Et rabbi naqa konfidenzi zejda l-spooner, ikolli najt vera. Filli kien naqa jibza fuq xortu, ma dal-axħar. Anki waqt il-meetings għat joqt jirrispondi l-ura. Għat joqt jgħidilna l-edi mux tajba, ber kien jgħidilna what you want master. Għax dal-li baċajt vojt li zobbi u da ħafna nies, Boys, kikun għamlu ċajt li jridu xejbin u l-spooner. Program wieħed namlu. Għajdilkom, diġa nilabu għamallinja, immaġina. Kull aħjar wieħed. Immaġina, jienu Max, ċajta daw najdulom le. Jiena jekk iġi l-program fidejkom, noħroġ ma' Trudy Care, la branzetta u niġilet kontrikom biex naqlu l-program. Għax nivvota li nġu ċensurati. Noqot najt sorry l-kulħat biex jalluna. Inti rajtu bajtu bacon? Le, sorry, just in case għattarana ġifiri. Le, ma tistawx tamlu ċajt intom, guys. Għax bil-problemi gbar niġu. Issa jena kont nkun liktar wieħed qabel. Imma bikom qed nibżata. Bikom qed ninkwieta. Mhux ma teġ, sorry. Biex il-PJ qed jinkwieta. Le. Il-PJ qed jinkwieta ta' this is big shit. Imma illum aħna ħana dedikaw dal-aħħar program ta' sena għal patruni. Fej aħna minn daħal patrun. By the way, għandkom 1 month free Patreon jekk tixtru tikkiet u biljet tal-live show li ġej fi 21 Novembru għandkom sharp xej. Tistgħu taraw x'nagħmlu għaw ġew. Hemm ħafna kontenut żejjed. Easily kull episodi kollu naħseb dik in-nofsija żejda. Li memx barra fuq YouTube, hemm ċajt, memx ċensura, memx ads, ġifiri hemm ħafna affarijiet. Hemm lob żejjed, skits tiegħek żejjed. So hemm ħafna bazz żejjed. Hemm id-da wkoll. Hemm id-da mhux iċċensurat. Tifel żgħir. Mhux bil-libet ngħidlek, tifel żgħir. Żgħiru żejjed, iż-żeta ħanaqlabulek. 110Z ostja l-spooner, man, big time. Imma saqsejnikom, intom il-patruni, il-legends, jilkom għam il-bidu biex ħallu naqa mistoqsijiet u għana għanwiġbuħom. Dan mistoqsijiet ma kienem lebda topic, ma kienem lebda direzzjoni, kullħat qabbatu fajjar lill-ostjariet, fejriet u kemriet u xriet. U jiġu kreativi meta l-patruni najdu l-om joħorġu d-domandi sommek jintefawek. Joħorġu l-ħdura u l-misoġenija. U daw, legit, aħna ma vintajni jom ġifiri, għax għandkom għam l-istan għabdu nurika marra ħasawa, l-lista għawek ta' patruni stess. Għax dik kienet bizzajiet biex nkunu kredibli. Ma, le, mux ek jiġu daw l-affarijiet. Notarizzata kienet din. Max minn sabulu bil-WhatsApp messages, dak, mux bizzajiet. Emmin level mobile. Emmin level mobile. Emmin il-reġistrar tijax u kol man ġmatej qabel ma sabulu. U għemmi ma taħħomx il-password. Eżat, ġifiri għemmin għammin il-password. Le, mux nasiħ, ma tajolomx. Eżat, ma tajolomx kien jafu. Ups. Jafna teoriji. Għala li kien jafu. Jina password għan ħatman tiħ, laqas għal-Madonna l-Mara. Il-password tijak. Zommu. Tijaj s. Jina laħares. Jien l-unika. Abner. Il-pattern. Jien l-unika raġuni li għandi password għax għajjajt nċempel n-nisbizbal mill-boot. Dik bis. Fakki dik il-problema. Diki. Mux. Mi fejġa bitu l-ek ismekom, mok mi fuq il-Power Rangers. Issa taqsi, issa xafferu taqsi. Jom madon. Għax by the way, miskina om il-xejbin tel-itna,
telqitna bil-marda Kera li. Tnajda. Min tajulu. Zgur ma tajulux missieru abbandonak. Le, missieri, tajuli, missieri. Missierek? Tajuli kutela. Tajuli kutela. Xabalem. Tant tajuli missieri. Abbatu ma jirġastran l-instinwa waqt li jom bjada l-isptar, għalli ma tkunx tistat waqfu. Daka tawlek, daka mar ġviri, marant il-Melita, jawant il-Go, whoever, għalli tini number, dan il-number ta' tifel għalli blokjaħ, għalli zgur ma nkellmu xiktar ħajti. Dak il-number tijak ta' posta għalli zgur ma jkollux as-long number ma jti kollu. Ismi ta' mux il-numru, mux l-udi. Għazin, Ismi ta' Meta mar l-insinwa jirreġistrak ismu bil-bib ta' barra għalulom biex jitlaq jiġri. Se semmi it-tifel. Xabbajtni Imma f-fettaraw xejbin huwa vera game. U għalek għandu jkun kulħadd. Għandu jkun kulħadd. U għalek vera kontent li għadmana. Mela, ħanibdaw l-għol mistoqsijiet aħna, so għabel mot il-mot. Hija terapija li you face your worst nightmares. Mux bliba, jena taf kem jibbatulna nis, jena ma għax nejja kikun għajdilkom kem jibbatulna nis jgħidulna li palessi jgħazmin ħazin, il-boyfriend jgħad fucking marda gravi, miskina ġbatet il-nawada u ekku maħabba fikom. L-unika ċans li naraħ tipo jitħaq. It's fucking heavy, it's good, it's cathartic. U inti, talqat kif narħajjen, forsi għaxien nid-dilja bitraċi għadjajek, pero l-kommedja tħelps you get over it. It's a defense mechanism. Agreed, imma tħelps you get over it. Jien niftakar fil-funeral Tommy, għet nġorru t-tabut, u moħħi jgħamil minnu relations bej wordplay, u sejjer, I didn't know how heavy mom's death would be until we tried to lift the coffin. Dak il-ħin, waqt li tinġorru. Ħagġitlek ċajtax ila wis, kiret ila wis fuq. U nitbissem ftit, u martajqa li nisjarawni. Ma jek titkun, and this is why, għalek aħna najdu li għatma tista tajt kif persuna joħoda jew le, min joħoda ħjar, min joħoda għara, ma tannejk li aħna nċaħdu il-kumedja xaħat pal ċejbin pal dis-sinjura pal nisoħra li vera jħossuha pala terapija, mbagħad aħna għaxem xaħat għandu toqbata sor musikkata aktar minn washer tal-mekkano ta' meta konna nkunu żgħar, ma ngħidux iċ-ċajta fundej u lilu jew lila jew whoever. Jien dik li taħraq ninġi ċajt fuq ommi u xaħat jgħid li ma tistax tgħidha dik ommi bro. Jgħan ċajt fuq dal-pont tajjeb ma ta' jorqot wiċċek, ġifieri you can't do that shit. Mela tajjeb għamilna biżejjed discussion issa. Tajjeb agreed. Ti tissaqsik fl-imma knisja kienet il-qudiesa ma komplu. Agreed, tajba, ejja baqgħu. Di discussion fil-fatt ma ħadtaw x'inti ġi discussion jiena nieħu pass retrograd. Tajjeb, dak u xogħolok inti biex taħxi discussion. Aħna kedna dak u xogħolok titfaqqa xajta biex taħxi discussion. Mela l-ewwel mistoqsija minant Jaden. Din mistoqsija far-fetched ma' Kristu għal Max kitbilna, skużawni, bdejna btijaj. Jekk ikollhom jajtulek ma' nazzjonal tal-Brażil lilek, x'jamlulek fuq il-wara tal-kit? Kolesterinjo? Kolesterinjo, tajba. A good one, yeah. It's a decent one. Kolesterinjo. Ma naħsibx li għandhom dawk is-sizes, el-kit tal-Brażil. Ma jidher isu Brażiljan Max iktar mill-li jidher isu Malti. Nixħet, kolesterinjo. Tixrobt qabel ġejt. Xiex, l-da, swettuta. Swet Brazilian. Muti si fan. Ċans li tam issir. Niġi naqa Brazil, vera, taf il-sajf niġi vera. Zgur, niġi jien naqra Nigeria, inti tiġi Brazil, zgur. Naqra Nigeria. Jena Brazil fi xitwa nkunijat. Funix tifintu, għadsmajtu l-Portugis kif jitkellmu Brazilianex, vera, jissu. Għandhom lingwa vera ek. Tajjeb, sabi ħafna. Imma stja intu l-Brazil, imma nimmaġina kostitix il-Brazil, madonna. Timmaġinani jew le? Kunnek minn daw xi gangster, insomma inti raġel kwid biex tkun. Jew tkun fil-karnival. Fil-karnival, ma' n-nisa. Tkun il-karru. Kraħħal fuq jisfer. In-nisa ċibbiċċek ċikek u balla sedurom barra u jena the guys. Tkun il-karru. Fik daqs karru zgur, ġiviri. Kunem naqqa karrijiet kbar, jena naħseb naħxie xie tnejja u tlieta jek kun kellin tefajm. Jew fuq il-bajja naqannejk nilab il-futbol wahdi. Kulħadd jiġġagilja jiena nagħmel tnejjek u naqgħu nikser saqajja. Imma le, kolesterinjo. Għandkom xi jisemek forsi ieħor għalija. Ma sibx għandek. Fux kemm għandek. Fux kemm għandek. Kemm għamilta tajba, prosa tkunx tajba.
Fuxkimando. Fuxkimando, jalibu. Jalibu. Tajba, bela. Aj, kursa. Dam dak iż-żifna. Fuxkimando, jalibu. Jek niprofa nisfen pa kif kemm jagħmel Ronaldinho naħseb jona nispiċċa b'xi hib displacement. Ronaldinho ma kienx jisfen. Ma kienx Kien jisfen, Ma kull gol kien jisfen, ma kull gol. Kien jagħmel dik iż-żifna tiegħu. Dik iż-żifna. Kek kumbat iduru. Ija, whatever. Mela, thank you, Jaden. Dawk il-flus kollhom ma rranġasni jenu. Le, ranġaħom fl-axħar. Ranġaħom fl-aħħar. Ranġaħom, ġaħazin, ġiħar mill-għin. Aħbar li ba. Ma ranġaħom. Dakka smajt li kien mal-ħabs. Ronaldinho kien kellu fake fucking passport. Oh, għaj. Mela, Ronaldinho kellu fake passport. Għaxommu debba. Vera għazina kienet miskin. Jom missiru kienu. Fake fucking passport. Tal-razza. Mistoqsija miss, ETD, kiku għad tiġu f-situazzjoni bħal din, ma tistax tajt le. X'ti preferu? Madonna, kiku għad tiġu f-situazzjoni bħal din. Ma tistax tajt le. Ġara, tafaħili biex kiku għad tiġu. Kiku għad tiġu f-situazzjoni bħal din, ma tistax tajt le. Tajba, aħjar. X'ti preferu, taħxu l-omkom, jew jaxxikom missirkom? Intkom Nirrispondi għadi. Tistajek trid. Għada l-għal, għajtadu ġudikawni. Nasab jaxxini missiri. Ti preferi jaxxik missirek billi taħxi Oh, mela xallaqas il-ħazenet jamlu ħattijħor, mux jien. Le, I think I'd rather do that as well, jena. No ħoda. Ja, tgħidilha all right. All right. Ekkem momenti bħal dawk nużom, meta nkun qed nisħu momenti ħżiena. Sefomok. Vera, ħażina. Ma heavy, le. Jiena missieri nħallih jaħxi, naħseb. Ta m'għandux wieħed kbir ħafna. Missieri bajt kbar li għandu. Ma sibx li. Jaf. If it comes down to it. If it comes down to it, ma sibx li mbeġġaf. Jina naħraq l-għalet kbar ħafna. Għandek it-toqba titwessa. Naħseb għand il-morliti ġifi diġa il-problemi, mus iktar problemi diffiċli jisiru. Il-prostat għandi bżon nitċekjaħħa x'issa sir terbajn. Naħseb nażel il-missieri. Ma nemmenx li kbir ta' missieri laqqas. Ta' missierek laqqas. Għax id-dam jieġbet. Miskin iġġe, memx taħba. Ismaw. Da' affarijiet li jieġru. Missierek għax-xorta jirreddaw l-ommok. Għalija, mux tajba. missierek għax-xorta jirreddaw. Kikun nażel il-missier, għalfej, mux xorta jirreddaw l-ommok. Tajba u kol toqt. Tajba. Ma ħadmitx. Għaxina, propjament, jina nkun irreddaw missier, if dal-kas. Guys, let's go over mommy fucking and daddy fucking. Next question. Christian Fenech. Għala ma kabbartux naqat tim, għax bejnietkom it-tlieta tkissirtu. Naħseb hemm bżonn aktar guys. Għandu raġun. Dejjem żoffox kemm għandkom legends. Jiena nirringrazzjah lil dal-patrun tal-li tgħidilna love you. Sewa. Hemm bżonn. Mela, ħanajdilkom dil-ħand kif kien. Aħna bużobba bi kellu d-dobba, leħni ċajta fuq xejn, imma biex isib xi ħadd jew il-min ridna marriċ iġi assoċjat ma' dil-brand. Jew min rid ikun hawn provajna nżommu naqra quality għax-xogħol inżajra. Ejwet nitkissru. U il-fuck up huwa li ħanamlu ċara, il-PJ ma jixtieqx ikun host. Le. Ma jixtieqx. U laqqas jiena ma nixtieqx li jkollhom il-PJ ħdejja għax dal-programm ġie ħlif jek biflok tiġi auto, relax, tal-program ġie xeba flying kicks ġowiċkom, ġifiri. U għanna bżon wieħed, anyways, whatever. So if you know anyone, please bring it on. Imma, pool, mux biex niftaħru, biex ninaru li aħna kings, I mean, say, be it, take it or leave it. JD kellu ħafna affarijiet tajbin li kellu sinerġi kbira miegħi li diffiċli nsibu replacement, imma xi darba ħajkollha ssir. U apparti hekk, sfortunatament, dal-programm given li kulħadd qed jibża u zobbunejk, jisu ma tantx hemm dak il-ammont ta' big money spenders li jridu jintegraw magħna. Dik oħra, fina ma stax naqbad il-mur nagħti xebba flus l-editor biex jgħinu l-spooner u nifrankal dalilu jew li għal marketing.
tajna l-flus il-xejbin bħala kitba biex forsi innaqsu naqadda lil-PJ li bħalissa jataddej b'xi 70 sija zejda fil-ġimgħa forsi jista' jifranka jitlef xi programm la wulem biex jikteb iċ-ċajta x'unna replacement tajjeb aħjar għalih. Imma that is the main thing. U inti tinsewx li aħna għażilna li nkunu f'dis-sitwazzjoni li sponsors kbar bħal chains il-kbar li ma rriduhomx. Għazinna linja li konna nafu li mux tajbin għalina, allura għax kella konna nillimitaw il-kontenut. Diġa l-spooner jaħseb li tinkunu light, ġifiri, imma dik lazla fil-ħajja ta' għazla. Agreed. U organically il-program evolva u ġi involvi ħafna iktar xogħol. Għax għedin nisserjaw, għedin nikbu ħafna iktar ċajt, għedin namlu l-iktar skits, għalla karattru ġdid fil-ġimma, man, that's il-live show is fucking tragic, dan għam ħafna xogħol. U għam ħafna affarijiet li, once again, mux biex noqgħod niftaħar, or jew biex nidar rasi kbira, isna... Rasi kbira physically. Physically, iwa, ma l-kontenut ma tantx nafdawh f'nies oħra, biex afdajna li l-ek ċivwole xejbin, ġifiri. Għax tajjeb, literalment għax tajjeb. U konna backlash għax tinħadmu l-barranin. Black tip. Problemi, ġifiri. Imma, that's the aim, ġifiri, jekk hemm xi ħadd li taħseb għandu il-bajt biex jiġi u jgħina from a sales perspective, ġibilna l-nies minn jiġu pala sponsors, ma tek nkunu nistgħu nħallsu lilek u nħallsu in-nies biex jeditjaw flok Spooner, in-nies biex jagħmlu il-filming flok għal Spooner, in-nies biex jiġu għaw jnatfu flok JD, jiġifieri kien hemm ħafna affarijiet li stgħu nagħmlu. Però importanti dawk li ħadfiċu l-sponsors tgħidulhom li aħna dan il-programm mhux sejn. That is number one. Dik number one. Għaxek aħna niġu safe. Sponsors għajġu. Forsi grafana iktar. Jek lemmur niddobba program fuq il-TVM. Le, għal-ftit ekkadin. Biex namlu clean? Għaxa ma ekkadin, that's the truth. U aħna ma rridux nkunu clean, għax we can be safe, we can be easy, u nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet, imma aħna ħanibqgħu kif qegħdin true to what we do. U daqshekk kollox. Imma thank you tal-indunajt, u għandek raġun. Aħna mfarkin malla qegħdin. That's the truth. Enrique Spiteri. Mela din mistoqsija għalikom, Max u l-Spooner il-Goat. Mela taraw il-PJ jiġbaħ ħafna l-Art the Clown? Ostja vera! Art the Clown! Ta' terrifier, raġej. Għax għaw għandhom competition minn għandu l-ikbar imnieħer. See you 22nd. Vera tiġbuna għalda ostja. U vera jtiħlem għal madoffi. Għandhom raġun ostja daw n-nis. Għani xallu television, għara. Art the Clown. Mux dak le, dak għam Lex, dak għalli, da. Da ta' xieċinu. Dan Art the Clown, dan horror series relativament ġdijt, għandhom nieħru vera twil. Dina naħseb you could pull him off easily. Da minnu, dar raġel gustus. You could pull him, għamil l-għal ritrat, Peach, l-għal wieħed, Spoon. Dana. Madonna, kemmina marit, jieċitawni daw l-affarijiet. Dana kif ikun il-PJ. Kull meta jitlef il-mobile. Titqaxxar xarek. Sakemm isibu. Meta tkun edha bieħ. Meta tkun edha bieħ il-mara. Titqaxxar xarek jew żewġ raws. Le, stja. Kull ma tagħmel huwa bip, iż-żomma ħajjitgħallem. Ħaż-żomma ħanżommu dak klib, ħanamlu lu bip biex jitgħallem. Għax hekk jitgħallmu daw. Wallahi ħadtuk xibu tajbu fil-ħamur, jidilli bistul. Mhux għalissa. Żommu ġo fik dak għalissa. Mhux għalissa. Li għamil ta' tazzijuq. Tazzijuq. Imma vera, naħseb. Ħaneklu ħaru. Jiena taħseb naħseb jiġbaħna PJ, Adriano Celentano. Niskin twiler, imma le, wiċċu kellu imnieħer daqs l-ostja u koll, Celentano. Jow le, ma taħsibx li xieħu. Pippo Franco. Le, ekta Pippo Franco, għandina ektar xar. Xfuna, għada, le. Pippo Franco minnu, Pippo Franco. Aħballi Da meta xjaħ kien ikbar, ta' xejbin, mish iż-żajr big. Jien bistix timnieħ li ħelu, ħana għanti Spoon.
Le, tajjeb. Le, tajjeb. Spooner ta' dawk li għandhom zobba mħoxnin, astja li Spooner għandu. Mario tajjeb u koll. Imminti intom maħet għadin tajjeb intom, astja. Għadin solid. Beħħejtu. Jien ikbar, naħseb xejn, jien ikbar minn ti. Tuna profile, għana. Wieħed? Għanna għatijak. Inti jiru, tanċa di jiru di. Tnej li intom. Il-xejben għandu iktar physics involut fimniħru. Aerodynamic. Eżat, għandek iktar. Sur, biz. Il-xejben Dak li ġilek ma tkollok il-senek twilek, normalment tiġi b'nierek miksu. Għat għalajtu xebba, ekku kisirtu. Lalla. Għat U għaj, għad ma tajtu beħbib inta. Jiena le. Jiena darba. Mux ħanek kommenta. Jiena Għajtu darba. bl-arb taħtu għeħi kullu bil-mus. Jiena darba għalajt għatani għatapon. Tiftakar konna flimkien. Jiena u inti waqafni. Konna dimkien kien msibi kien ħaramejja tani għatapon. U salvajtni mill-nispiċal ħabs, għax kont ħana qotlu. Iftakar. Dak bis. Marajtek vera. Dak bis, dak kienar bis. U dan ħabib best friend tiegħi ta' wara għalli l-liba ma kien muħobbok ta' jeli ġifiri għal xejn kien ħana għalli l-liba kien muħobbok man. U da' s-sek. Ma nifimx, fuck it, għafajt li jiġu. Imma Stita flit fajtni. Ejja, konna din party, il-beach party ximkien konna. Xobxinu fxkun whisky kont. Zmin għalla ilu. Għandix niflaħ l-hangovers. Jej, memx, brother, insa. Kerstin Sherry, xtaħsbu minn dawk li dejjaqom il-ġobon fuq laġin. Daka kien video. Pit me. It's a normal saying, da. Kontu skonċaġi jenta daw li jitfaw fuq il-pena salmone missom jistħu. Ma zom, jiddependi. Oxie. Għeja, penne salmone minn antek minn daw ta' l-Avenue nejlijina, minn daw ta' kolla krema. Tista twa, għeja, whatever. Qiegħed Porto Mazo għandu fak, ma toħroġ inna għandi belli, inti ġej bil-mala fama, alla. Le, xala. L-Avenue. Le, xala. Propjament krolla l-bini. Ma mandux l-Avenue. Għadda jiddu kollox. Nasab għalik għat-tikwita intina. Imma, le, mu ċala barxim kien jgħu. Ma dak it-tip ta' pasta tista twaddablu l-imbarazz. Ta' għeja. Ġobon mal-ħutu. Le, ma l-ħot ma titfax ġobon. Ma tuħux pazza marinara bil-ġobon u għek. Jima noħodix. Ibda għal zobbi. Le, ma nħodix. Ma salamun bis tista, għandek raġun, li pjama ta' miexu. Ma salamun bis kif. Salamun bis. Imma dina mis saying, tipo xaħat jiddejja bil-ġobon blaġin, dana għabbatu ta' ċissa saret. Issa saret. U it-fit, tu. It-fit perfectly. Li titkun poeta. Agreed, big time. Mela ġej bil-kanarinti jgħidun kar. Dik. X'kanarin ti jgħidhom kan? Inti intelligenti għalina għal-koll. Spiega naqru għek xejbin. Il-kanarinti, il-poezija ta' Donkar. Jisima. Ma nafx fija. Lil din l-art ħelwa jisima, mux waħda kitib. Dik l-Malti jisima. Kem kitib affarijiet, Dunkar, ma. Dunkar kellu kanarin sabiħ. Kellu kanarin, mux kolla l-istess kanarin. Kellu kanarin gustuz, Dunkar. Da mux kollat jifraħ briċu. Il-Kanarino si ta' Duncan spiċċajna, ma kox taf li hemm x'ismu. Ekku kol konsom toqgħod tisġjaw l-ba Kanarini ta' Duncan ma hekk. Aħna kellna dak ix-xil. Jien ma niftakrux minn imma żmien aħna bro. Użar zobbi kellna. Intu Duncan warajk. Ġifieri ma fimtix. Duncan wara żmien PJ. Ġina aktar. Eżatt. Oriġinali kien deċċajta ħafna. Mela. Għandna bżonnu dat-talent ta' x'kienni. Malcolm Kalleja. Intom li tippruvaw minn kollox biex tmorru viral, speċjalment il-Max. Qatt ma tħajjartu tagħmlu reshoot jew xi ħaġa simili ta' 2 Girls 1 Cup? Efhem, naqa' heavy. Jekk xi ħadd ma jaf x'inhu 2 Girls 1 Cup. Tarawx. Nissuġġerixxi li tabdu t-tifel tagħkom, jekk speċjalment taħt l-età ta' 10. Ntefgħu mal-mejda tal-ikel wara kollha flimkien. Ixellu television, għamlu full volume, u għodu għaraw 2 Girls 1 Cup flimkien. Ixtara, irrespondi l-mistoqsija. Le, minix nistamel 2 Girls 1 Cup. Dillik ta' ħaġa gravi li qatrat fid-dinja. Għara bis għaxħiġi xaħat jiklipja. Xieġi firri ta' mela ġem. One man, one jar u għar. One man, one jar u għar. 2 kids, 1 sandbox u għar. 2 guys, 1 stampar. Zom waħda.
One guy dik. Jien ħajs. Ximxi fil-vera, jeżistu dar affarijiet. One guy għandik ġerri. Għasta il-kamera u da' sek. Imma jek ma tafux xinu tu Girls One Cup, bazzikament, hemm żewġ tfajliet, edin jihdu ħafna buzz, u edin jiklu ġelat tal-intern. U dan għajkun għedin u għadbu ġotazza u jihdu l-ġelat tal-intern, sowa. Jina naffaxxina ruħi kif għasti dejjem mek, jisaw ħafna nies għal. Baqat, ostja. Madonna, men. One man, Semmu xaħġa oħra. One man, one horse. U d-diska tismaħħa mill-ewwel. Mejja biex nara raġel jinqasam minn barri. Mejja biex nara raġel jinqasam minn barri. Heavy shit, għawel heavy shit. Nara nisajklu l-koko. Barri jek jaqsam raġel, kun raġel kiblu. Hoj! Ċeżeċerazzjoni. Kun tajba, Hemm il-heaviness fuq l-internet. Intom tamlu għamal mos, Lara. Vera, Għam ġeħġa għamal mos daw. Jiena rajt video ta' Jeremy Clarkson, imur ximkien, u apparently hemm dis-setta Nigeria jew ximkien, u jgħodu jaxxu il-ħmir, il-ħmar. Il-Kolombia. Il-Kolombia, jista' jkun il-Kolombia dik. Rajta? Tajbe, da għandu relazzjoni mal-ħmar. Jgħat jaraħek. Yes, normal, it's what we do, it's fucking my wife. He steal my donkey, he fucked my wife. Heavy shit, heavy fucking shit. Il-ħalib tal-ħmar għu l-iktar ħalib expensive fid-dinja. Konta fadi? Vera? Pitcha. Jgħamil l-iktar job on expensive fid-dinja, pitcha spon. Għalfej, jgħamil. ċanda. Ftit toħroġ. U t-tizzomu dejjem hobla. Dejjem hemm, dejjem titfala. Ejja ħoj. Għax minna, t-prova si, baspun. Dejjem titfala. Il-PJ hobby u fajjar ġiġ facts. Except donkey cheese. Donkey Ektab donkey cheese. One second. Donkey cheese, how expensive? Madonna. Ħaraġej. Yes, donkey milk is widely considered the most expensive milk in the world. Eleba. Its high price is primarily due to extreme scarcity and difficulties involved in its production. Ovvjament, għax hemm il-ħassel involut. Why is donkey milk expensive? Limited supply, a female donkey. Isma, Jenny. Xieġifiri Jenny? Jenny mini. Taf xaħat Jenny inti spoon? That's what they call a female donkey, Jenny. Jien naf. Imnalla ma semmejtix Jenny t-tifla tiegħi. Għalleċ. Female donkey sabajna fin Trudy, għajdu. Kont mejed biex nejt. Għamil l-oħra Blair. Għalli nisa għodajdu biex jgħetitu, għalli t-tkellem xej, pero għodisma kont mejed biex najt tutħa. Inkiser u dim Malta. Madonna. Ek titalmu. Ġejbi nostra. Wallahi, ek titalmu għentum. Għanti female. Mela, li jmiss, kita t-soppardi, meta ħagġibu li xaħat li nafu minu. Għattilom jien. Għandu raġun. L-lum meċnejnu, L-lum meċ laqqa. L-lum kontra ġiet. L-lum fucking kontra ġiet. Imma ifem, vera, there were a consecutive amount of not exceptionally large guests. Kienu nis gbar fi xana taħħom tu bifera, xaħra volja kaldra vera ħabba. He's very big in his scene. U aħna nħobbu natu ċans il-kulħat. Imma, it is what it is, jek inti mandekx following kbir, ma tantx ħajkollok following tijaw iġi jara lilek. It is what it is. Imma nipruvaw naraw, intu ma nafx nix nsaqsikom, ħallu fil-comments. Tiddejqu taraw repeated guests għal-kurzita, għax jiena ma nkollix problema naġġib il-ġoj. Per eżempju, you know? Jien id-dejaqni ta' repeated guest. Ejja, vera, taraw zejda. Kem għaddum dikta fuq l-istess topics, anka l-fat li għanna persona trans wara persona trans, DJ wara DJ. Issa għanna bżon xie midwife, per eżempju. Imma naqbel bil-itfi ta' television, imma naqbel li mux għet ikonna guest. Heavy, high profile, agree. Heavy għanna kem trit, kanna dekk. Eżat. Titqis li l-ħajja u koll hija give and take, so aħna irdu nagħtu lura xi ħaġa l-komunità. Allura nejnu l-dawk li huma inqas kbar minna, però meta nġibu guest kbir, nixorbu naqra bħala sangwi suga minn fuq ukoll. Hija bilanċjata. Il-guest li ħanibdew l-ewwel programm
wara brain kbir. It's gonna make up for it all, agreed. For sure. Jek tridu guests gbar, ħajkonna guests gbar ġifiri fil-live show, so John Bundy fi 21, Joseph fucking Calleja, man, fi 22, dawn leġendi, li huma leġendi, man, in their scene, local and abroad tista' tajt, ġifiri. Joseph Calleja żgur abroad, għax dana naħseb kantan Reġina kien dak, ġifiri, it's top shit, or John Bundy, serial killer American. Netflix special. Ted Bundy. Imma viċin, għandu xi relations group Bob John jintassi. Għax imtek mawx il-John, ġifiri għandu xi tip ta' Biex ġej fuq il-show tagħna naħram tek żgur. Jien to be honest, bajt skantat kif Joseph Calleja ċetta. To be honest, Joseph Calleja extremely game, man. A game alla very nice guy, vera up with it. He loves comedy. Nideja nitkellem hekk għax obviously I want him to say this shit. Imma min is-surprise? Wara li kellimtu ċempiltlu ġifieri, I got to know that he's an extremely down to earth person, man, u kulħadd naħseb jaħseb li għax jagħmel l-opera u stuck up u zobbi, imma vera l-oppost. Fili, jek ma li ħatkelmu, ħatinduna li, all right, tamme sens dan għal-fejġi marra, it's awesome shit. Imma, yes. So, yes, dak raġuni, ħana provaw namlu li nistaw biex nġibu għezgbar, emmin għadu jibza, emmin għadu jinkwieta, emnis li għandhom li iħobbu li l-na b'mod esagerat, jgħidulna kemm nixtieq nista' niġi, imma ħabba xogħol tagħhom, nifhimha u maġina tkun teacher pereżempju. Nifhimha agree. Tkun teacher fil-primarja, fil-sekondarja u tiġi tidaraw kull education ladu ċempillek. Agreed. Education. Isma' mhux aħjar taħdem cleaner minn għandha. Nifhmu. Kif għadna dal-programmu sejn bidel ġivri. Jow niqaf, jow jibqek. 100%. Kemm ħatamlu tfal wara dan il-budget? Dik -1. Intom xej, jew m'għandkomx ħsieb jew ma tridux xek, inti inżgur li le. Le, m'għandek ħsieb il-lejl, għandek tnejn. Prova twaddabna, Tfa' naqra fit-toilet. Mbagħad jekk jiġi. Fit-toilet. Qabad fit-toilet tiġi fit-toilet. La biex tmur tagħmel it-tfal għax naqqas it-taxxi ta' ma nasibx li. U da mhux bħal Polonja, l-Polonja qataħħom kompletament għandi komment. Spoon inti tħajjal faqqa tifel jew tifla. Le, ta' x'naqbel jekk xi ħadd forsi rata popolin fejn PJ qal li bażikament il-problema hija l-appartamenti, social housing u hekk il-proprjetà, that's the main issue. Imma ma dożżon post imbilli mhux xorta, mhux titfgħu barra. Ġox ix titfgħu ġol box room tifel. Le, ma żomm. Inti. Imma żomm, inti post għandek u inti mhux se tagħmel dawn l-affarijiet. X'inti qed tgħidli sewwa li bil-biża li inti jaf jinkisirlek it-television ma tixtiex PlayStation għax ma jkollok ċans tilagħbu fil-futur. Imminti ħanejlek x'tagħmel. Għamel baby u wara sentejt id-dejja abbandunom. Tista' raġel int. Tista' tħallik. Orti tħallik. Eżatt, ma titlaq. Jiena naf min għamela kemm il-darba. Kemm il-darba? Darba tgħid li. Ġejbur lura. Eżatt, jiġi. Oj, all right jew, jiena ġejt lura. Tfajjar daqtejn ta' pol joħduhom lek waħdek. Mem daw il-safety mechanisms li ħallejna fil-liġi bħala loopholes. Biex tifranka tfal. Tkun taf li ġej il-familja kollha. Tkun taf li ġej social worker tħalli l-pipa fuq il-mejda. Eżempju. Pop ġej. Social worker ftulu. Emme din it-tfal għoddivi. Għalak kemm ħelu jilab bis-siringi. Iġġagar jassiringi. Drums. Ma tafux, għamlu għom it-tfal, un-bat naraw. Għaxħadna bżon għazin mal-pensjonijiet. Imma naraw pensjoni, għannax probabli tal-età tagħna ma narawx pensjoni. Jien niġiet mal-mara aħjar nibdew nġemma għal-pensjoni, naħseb jiena naqqas u naslu semmi mbagħad naraw. Oh mela. Bad nintafaw f'home. Jiena l-aħħar darba konti għal ximkien
Jgħat konti jgħat nixtri xniekur fana li għanaf. U kienem wieħed ġi għall-leba men, għallek jemnu bieċir narakom ostja kemmin tal-għalla u ekk, whatever. Għatlu, insomma, ekk, għatlu xtaħdem, għall-le men, għalli jena ma naħdimx. Għatlu vera, għatlu relaxek, għalli jeħe, għalli jax jena ħanajlek, jena missiri parir wieħed bistani f'did-dinja. Għalli, il-sekonda li għandek il-flus, aħraqom kolla użom u pjaċir, u ġemmax. Naqa l-oppost minn tijaj, għalli xala zobbi men jienu pjaċir irrit issa, mux għawijat, u dik il-filosofija tijaw. Sekonda li għalla ġaħġa, ifaqqaxa, juhu pjaċir, memx tfal, memx familja, memx xej, it's him against the world. Ma Malta tista tamil, għax jitfawk l-ingir, u daqsek, u għandek xej, jitfawk. Issi post fejtħot. Tevis in the post. Eżat. Mux jem jitfawk. Mux jek. Isbulek, mux kolħat. Mux jem maħlu f'muġġo dar fil-ħara. Le, ma mux daqsek kizi biex titħol. Tikun hemm l-affarijiet. Ma jek mandek il-ħat jħuħsibek u għek, jabdek il-gvernu jitfak ġoħomu. Jew tispiċċa l-isptar social case. Funny phone. To the play. Jena daw n-nis għal foljat. Kazar kanti. Jena daw n-nis diġu daqsek għala bibżobba minn kollox u they just live life to the full. Nara stramba, imma nifima, nejt ostja kem nishtiq kon daqsek għalla bil-bajt minn kollox u minn kulħat li ġiri nejt ostja tajt nitla għal-mara l-tifla. U murs għallija ma namel fucking xejn għat nistata għalla fuck it. Ta' dili minn rasi. Ġifir inti ta' abbandona l-familja biex tistat għallija, ma mandekx ambizjonijiet oħra f'ħajti. Per eżempju, ħafna ambizjonijiet. Jien najdlek għandek tamila għax it-tifla żgur minnajrek kollha Malti aħjar. Għalġit tal-low level tal-Malti tat-tifla. Għandek titla. Żgur trid naħalli għadi fil-episode ġifieri. Ja ma tifhimx il-mara. Wara kala. Ara mhux vera Kala, bil-Grik. Imma jena ħanejt xi ħaġa forsi naqa' heavy. Imma ġieli kontu ximkien, per eżempju, kontu ximkien vera fil-oli, jenna fuq xi appartament. Fil-oli, John! Fil-oli! Tkun per eżempju jenna Skyroom, jew xi waħda minn da postijiet kbar. U tgħid ostja. Biex nwaqqaf kollox vera easy menna u jiena. Whoop! Jak sibtek li le, nitfall mara. Għalti għaj, nfsik tekja. Da ma talux tal-mental health, itfall mara. Da, affarijiet ġili għaddew, ovvjament, I'm never gonna act on them myself and I don't need any help in any way, guys, biex sejta kolla nejdilkom. Imma, jena kollox jaddili minn Epstein. Kollox jaddili minn raħi, tajt. Raħi, minn raħi. Minn raħi. Ma għandux nablu free Palestine. Tkun nsajjar, ostja di l-ħjara. Għajt. Judu pieċi. Għalfek, kif judu pieċi? Tipo, ġiri, ma jek daw l-xej? Le. Xej, minn dal-affarijiet? Lew nisma tanċin kolli ħin inqatta l-ħjar. Xej, inti tamel il-salids u l-wek. Inti sajjar id-dar. Ejja, ma, sajjar ħafna d-dar. Tajd is-sikkina. Tajd dal-bolt. Da jiex fuq takeaway, jiex vera inti fuq takeaway. Għandix ċans insajjar u għandix ċans. Full-on, inti Għalla mix-xogħol. Considering... Taħdem mekanik. Mekanik. Laħħa darba ġejna production meeting fi tista fil-lodu, ordna chicken fillet, bit chips, camembert bites, l-ewwel ħaġa fil-lodu, bellaħtna, bro, u madu tajjeb. Għall-ħares li għadu zej, kem għandek 25. Bot nitren jista waqaf l-axħar 3 xhur. Ħabba fejkom. Kont titren għal-ħabs. Xalfar, ntella l-kaja. Joma mill-Libja. Nila ġus. ċuċ, nila ġus. Għamela hero. Bid-dingi. Minn sem, għamela hero. Alexia Borch Bellija. Mela, dil-mistoqsija għalikom kolla. Jek tmutu u tiġilura fid-dinja bħala ghosts, who would you haunt just to annoy them? Tajba. Who would you haunt just to annoy them? Min toħseb t-dejju? Kien samri smiet u t-blip jawiri terġaw. Semmi xaħat deċenti. Tistaw semmi xaħat jek tridi xulxin. Għalli li dejjaqni naqra.
Min id-dejjani, apparti li ma nistax dawk nsemmu li Le, ovvjament, eżatt, dak possibbli. Imma per esempio l-JD noqgħod nidirlu jiena tal-għana. Kuħat tgħid qabel, kuħat tgħid ħaġa oħra. Jiena? Le, ma konsiderej xejn jiena. Xej, kompli. Ma konsiderej xejn jiena. Ma konsiderej xejn. Per esempio anche Gordon Manche, per esempio. Menti għandek poter u daħli, jek kontra għax nis li dejquk flok tamal ċaġa li tittamel inti. Bħal xiex ġifiri, min? Naf, Valentina Rossi mqaru. Juhond ħed, u tarat inħasser, u għala sapun bizbal. Il-baby. Uppa saħt, għatom fila minn ta' Le, ma tistax ta' madal affarijiet. Jiena n-niet naħseb ta' għadni ma. Taħseb li minnħad. Memħad bizzejet li tobbot egda. Forsi tsir il-ħares jien, taf kif jgħod id-joħ il-flus, il-nis jgħodhom l-om dak xieġi ħallil, dak ħallil. Imma jena namlek dak it-tip, tiprofa tagħmel business minna, ġifieri. Mur naħdem l-imdina dungeons. Mur toqgħod tagħmel ta' vera, tuħu forsi lira. Kemm kien jaġobni mdina dungeons. Il-min nista' noqgħod. Qod iddejja. Kun tajba ħafna affarijiet. L-tfajla ma daħal għat-toilet sit kieku miftuħ. L-tfajla toqgħod li għat-toilet, ma t-tfajla tan-nies it-tfajla ostja Madonna. Tipo l-Peppi Azzopardi tajba t-mur toqgħod toqgħod. Tajba zobbu l-Peppi Azzopardi, ma kulħadd deqlu zobbu minn jaf kemm għandu nies l-esti jidrulu. Toqgħodu tagħmel l-ħsejjes hekk ta' ċeller jingħalqu. Il-Jason Mikallef toqgħod taqlu l-ħaxix waħda. Żewġ ħaxix ta' taqlam. Il-Jason Mikallef tajba. Jiena il-Jason Mikallef qasm il-fatat ma jibża. Jiena għandu wiċċ men ġixtej li ma jibża minn xejn ma ħadd. Dak jagħmlu li bell il-fatat. Itallaw il-qorti u jaħxi. Għadni il-minnider, kieku il-minnider. Taf il-minnider kieku? Lil-Bocelli. Tidil. Osja. Il-Norman Lowell ħajkollu għarbi fid-da. Tajba u koll, Norman Lowell inti. Eskor. U titkellem bl-arbi l-Norman Lowell, tajba. Fil-Norman Lowell u Bocelli, bomba. Ryan Falson, Max, meta biħsibek tagħmel il-gastric sleeve jew tibda tieħu l-Ozempic? Vera, bissek tinvesti f'xi ħaġa li mġurnata Awlajnuna. Jiena l-Ozempic, stja, xtaqt niprofa. Nkunu nismakom. Biex tiprofa. Xtaqt niprofa. Bej blajt il-pija tal-affarijiet. Imma dik niġi tabel mal-mara jek noħoda. Għalfej. Ma tidniex nieħu l-Ozempic. La piġi għalfej. Għalfej imma. Għax mhux baż tieħu l-Ozempic qed nassumi jiena. Le. Ta' fejna fi ma tqabdekx problemi l-Ozempic le. Ma nafx. Għax mem studji fuqa u hija droga sokkor propja. Għandek tejn, no. You help in the research. Tejn fl-istus. Kiju għak volonterja. Ma diabete. Sente jkull iktar zokkor. Kolli raġuni vera. ċim skuza u jitilek bxejju. Eżatt, kolli raġuni vera. Ma dak għat toqgħod tagħti l-ostja injection zekk, u madonna. Le, heavy ta' musta għadnu l-Ozempic u sobbi. Tjon fon, ok. Il-marra ti preferik t-mud zaħira. Imma saħalli għamil liba. Jina ma nasibx li għad dal-level. Ma nasibx li għad level taħxuna ta' sleeve jew Ozempic. Morbidly. Balla, bada sekk ħazin. Kif għatmettu li għadda sekk ħazin? Jgħat ħazin, bro. Xie għad ħazin? Inti għat mintix għat level ta' Ozempic ta' Ma minix għat tajjeb, ma nġiri baw. Ej. Tajt fighting b'bajtu bacon. Il-ġiri. Tifem? Inti t-xopna ektar trit, mur paġi. Ma spiega li nari, għaw ktibta fil-wirt il-marra biex ma tridekx tuq l-Ozempic. Tixtiqni mużajr. Għandek xie insurance tal-Madonna, Dik tu vera t-ndejja għada l-axħar, għada xabbani ġivi. Għada xabbaqa. Normalment li xabbak marra ta' wara bidla. Għax għet inti ħafna fastidju, għadin għas jek nitlaq u mut zaħir, u mut issa ġivi naħseb ikkolla raġuni għala da tamel kollox weħed għaddar. Mux għax għandha raġa ta' tinjora. Għax biżuwis. I hate you, Max. I hope you die. I do everything alone. It will be easier if you die. I always do everything alone. It might as well you die. Ifem, mux bot, nkunu onest. Imma la, ovvijament, għat ma tajdili miskina. Għat ma tajdili. Imma
The reality is... I wish I'll be a single parent. I can't wait to get rid of you. I can't wait. Ma vera, I'm not helping anywhere. Ġifiri, it's not good. It's not good at all. Issa naraw x'namlu. Ma ħana orżun għaw heavy u romantic qalbi. Meta triċi darba niltaqgħu barra mid-dar. Ma naħxux kif mhux naħxu is-saħaba fija. Jew kellha murħu kafe li ma tieħux kafe. Jew xi ħaġa li tagħmilx is-soltu bħal Tula f'sorb. Dikka ma tisbassirx, dikka ma s-sirx. Jena għatma n-nexxili, kim il-darbet. Inti ġili tajtu fil-koko? Għaxna sepri għatma saqsina. Ġili. Voluntarily jew bizbal? Apposta. Xajdlek il-Koran fuq it-toba tal-koko. Karam, naħseb l-opposta tal-kristjanizmu naħseb. Ma saħna mloċa, inti mintix musulman. Le, ma meta minn tal-grizma. Wadbuli l-ilma. Dilek nizzejt. Għax neggarantijek li kullħat ħasbek musulman at this stage. Neggarantilek. Għax aħna l-Maltin maħniġ razzisti. Ma importax. Mela kien laħaq miet Giuseppe Merci qabel xħalluk tamela. Giuseppe Merci għamenu. L-ewwel mhux dak kien jismu. Giuseppe Merci, vera? Kien jismu M'għandix idea. qabel Charles Ciclun, ta' qabel Charles Ciclun. Giuseppe Merci mhux li kollu ħwejjeġ ta' muskejja. Paolo Cremona. Giuseppe Merci għana sepp qabel Paolo Cremona. Qabel Paolo Cremona, inti Jekk m'hemmx ħadd ieħor li inti taħt Paolo Cremona. Naħseb daħt Paolo Cremona. Ostix inta dek żgħir. Jien żgħir. ċandhom xas, mux ġifiri, daw xjam, ġifiri jazlu. Lek, forsi ma kienu xaħallu, għarab qabel. Ġifiri, entum nisemmu l-isqfijiet ġifiri. Ġdej decide who the fuck gets the shit, ostja. By the way, nitċajta taf ġaħal. Taw sa bis-serja ta' għaddis għallaj, jammen. Zgur li nitċajta għedin. Edin si Spoon! Yes. Għamil l-one, provajmen li bil-moħabbi jek. Battu Għana tajja bla script. Le, tajja. Għaw moment li Jaf kem ħaj offendina l-PJ. tal-Spoon. Di l-ħar wahda, meta ħataqtawlu xaru l-PJ? Meta tmur tiħdu fux kem għandek. Għan spiegħak kemm fejn mux naqta xari, u għal-issa musta naqtaw. Iktar faċli fil-ħodu, naqblu ek. Teħda qabra xu nġbru. Bil-laks, tu mill-qodna mill-l-weks, u zobbi, u nejk, u ponno tuħħafa, u d-wejja. Ju mandiġ bżon impressjoni l-ħat. Eżat, u taqta xarek u tammilx il-weks, u. Le, marriċ dejjaqni jumbat. Dejjaq għasir imma. Dejjaqni jek, u kollu l-isna ħadda dejjem, tifem. Għazda ek tiġi. Għalla għazek taqbatu tiġbru. Le, it's a bit low maintenance, vera, ma nebżon toqgħod mur toqgħod taqtaw. Taqtaw darba kull 6 xhur u tajjarlu. U tinsew xina mhux bħalkom, jien għandi rata ta' xahar jikber malaj, naqtalu hekk kull 6 xhur. Anka bil-raġġi. Anka bil-raġġi. Anka bil-raġġi, għax kont radiografija. Għalek. Ida xielu. Ida xielu jidaħħal. Ma daħħalx. Daħħaj blej pjalu kollu. U għannejk. Xeċa l-karriera qabel ma bdiet. Kull fejem. Tajba. Għalija. Xeċa l-karriera qabel ma bdiet. Too late. Inti l-estate u stand-up set tijak. Ux l-estate. Aqbatu ħaffef, bro. Aħna l-script in general l-estajnieħ. L-skit ta' PJ l-estate. Iwa, premjajnijom. Issa, jumejlu. Aħjien baqali zewċ linji. U ritratti kolla. Bis għal maħjar ċuċata oħra. Kull mem xie għalfej ruħu fuqom bis taħġi għaraw. Il-ġimma diħla ħafna. Il-rehearsals il-ġimma diħla. ġimma diħla zgur kolla rehearsals, anke diġimma nasib għan nibdow rehearsals. Jaff ikun list. Mela guys, aħna għamilna l-episod tal-Patruni Lesti, ningrazzjakom tal-mistoqsijiet id-darba li jmiss meta nagħmluha minn Patreon stess, iżda titlu tħallu l-questions tagħkom hemm aħna nirrisponduhom, nieħdu pjaċir u nippruvaw nagħtuna iktar lura lejkom li din dejjem hemmhekk jiġifieri mill-bidu turuna is-support. Ningrazzjawkom ħafna u ħafna. Tinsewx live show li ġej, jekk tintaraw fuq Patreon, ġifiri fadal literally 10 days, jekk tintaraw fuq YouTube, fadal jumej oħra. Ġifiri, go ahead, guys, jekk ma xajtu xi tickets ixtru issa, buytobacon.com, f'21-22 ta' Novembru, issa Friday ħajkun hemm Ricky Caruana u John Bundy, Saturday ħajkun hemm Ricky Caruana
u Joseph Kalleja, madonna. Il-format ħajkun first half Ricky, second half special guest, so it's gonna be a good thing. Ħafna lob, 3 games per round, ġira ħajkun hemm 6 lob kull lejl, tal-bliħ lafu l-lob dem jaħdmu ċajta wara ċajta, l-spooner jixtieq jaqbatu jibat email u joffendi il-tal-Open AI box kemm għandhom għax sar impossibbli biex tagħmel biċċa AI naqa' heavy jiġifieri, imma qatt jinexxielu b'xi mod definitely 100%. Grazzi lil Mario li jagħtaw ġinqas ħdejna jgħinna u jagħti s-support tiegħu dejjem. Grazzi lil Xejbin tal-li kontribwixxa ħafna fuq jiġifieri from a writing joke perspective, da show kontribuċa ħafna ħajiftaħ il-show u għax aħna la zobna u natu ċans in-nies li għandhom bżonn. U l-Arab cheap. U li huma cheap. U Malti, national taf kif. Eżatt, cheap. Cheap. Għani garantilek tmur fej tmur. Mandekx ċans tuħu iktar ta' skemmi. Aħna din darba konġim kien, konna deġa stabiliti aħna. Dan ejda l-istoria. Konna deġa stabiliti. Ġifiri kon deġa għazin, mux biex nixroba, ma face that people know. U saqsini biex nmur il-persuna fuq il-show taħħom, u għal xi 17 il-fucking rehearsal, u live show xi 3 darbit erba, kien ħajtini xi €200. Għajjeb. Asħaq il-kalmanti li konti. Ġifiri biex tissaport il-martek tajat miegħek tal-magoċ id-darf blok kont rehearsal. Ġifiri edit ħallas tajjeb, all right? Naqbel. Ma ngargerjen. Taw ta' għamil għagħir, għaxek irridu, għek jidilom, s-għun, nis jitħalsu jridu. Ma, mux ġajta, da' ċi 5,000 post fuq dingi biex ġaqqa. Iġi għalja. Grazzi li l-ek PJC ta' soltu ta' sena li għamilna ġejjinu sejrinu fucking scripts kontra scripts biex intukom aħna il-karatri ġodda, fċaj ġdid, new angles where we can go. Daħalna nitnejkna bil-politikanti għax għallu li ma tafux tamlu ċajt satira politika. U rejtum u koll. Daħħanna nisperikolużi bħal Dylan Deck. Li dara l-trili ġifiri eżat jaffiġibna fit trabil, imma it's fine. Mtajjar, tifel. Mtajjar, bawx. Very nice guy, ġifiri. Hobbu, ħafna. Kbir, fuq kull video sar jikkommenta. Kull darba interraw li nidħol neċċekkija tgħid kitab xi ħaġa d-dekk illum. Eżatt. Kif ħajġi fit trabil id-dekk illum? Normalment ikollok 16 replies ta' joffendi obbur. Kien hemm wieħed tridu taqbdu ġlida ma' dekk faċli. Easy. Kap tgħidu hello. Dylan, jaw x'kemm għandek hello. Daqshekk ibdi. U fux il-mejtin tiegħek. Laħa darba kien hemm wieħed ħalilna comment għandna di ġdida. Guest li joffendi l-viewers. Di waħda ġdida għall-lag. Vera, għax ma li t-sekonda ċas ma l-għu li għad xeq. Biex il-Dylan. Imma u koll, grazzi kbira l-guests kolla li ġew maħna li deċidu jitqunaqaw, jibdu pjaċir bina. Kienet sena impenjativa, sena twila. Sena li kella ħafna ups and downs, ħafna kontroversi, ħafna liba, u xorta kien hemm minn afdana, xorta kien hemm minn ġija la zobbu, minn repercussions, u ġijaw u ħab pjaċir maħna. Fil-intom kolla għalina nis bil-bajt, nis tal-ostja, u nis ta' prinċipju, menax, minn jiġi jgħidli. Ovvjament, nassumi li diffiċli għax hemm ċertu għalla xogħlijiet, imma minn m'għandux jitlef u xorta ma jiġix. U juhu baż bina, I see it a bit weird to be honest, għax let's face it, inti ma tista' tiġi fl-ebda trabil. Sakemm inti tgħid oxxata, jekk ma tgħidx oxxata, m'inti se tiġi fit-trabil. Imma nies tittaċċetta li hawn nies li iddejjaqhom il-konflitt. Yes, agree. Għallan fitxuħ. Edikt tal-konflitt. Agreed. Isna l-Izrael. Għaraħ, fil-Palestin kem ħajifra. Emżon nejdu sorry li xaħat taħna? Nejdu sorry l-min emżon u l-min ma jirċaċċetta mur jihdu fox kemat. Nejdu sorry xejbin iġaħat. Għal-ċajta għat. Spoon, sorry. Għat. Ħanajdu waħda t-crank kbira tal-axħar qabel ma mmorru l-sponsors grazzi l-onlineintimates.com li dejjem ilhom hawn jiru s-supportana huma waħda minn wieħed mill-sponsors. Tiġini, ma sax naġġel, nitkellem jisni l-ox, jek naġġel naħxijaw. Onlineintimates.com li huma
Wieħed mill-sponsors tajba. 16 speech therapist. Nimnaslu ġimki. Thank you li l-om tal-dien round of support tal-kom affariet, jek għandkom zon affariet naqa kinky u sexy, itlu hemm ġew. Grazzi lil Backlight, il-Black Box u lil iStage li huma l-providers tal-live show tagħna li għadda kif ukoll dali ġej, ġifieri. Backlight għad-dawl, għandkom xi event ġej, għandkom zon dawl, moving head, spotlights, usti Madonna, kelmu lilhom għax they'll get you looking like total professionals. Black Box ħabba sound u l-screens ukoll, di sena jkun l-screens minn għandhom u l-iStage pala rigging u seating u kull tip ta' struttura waqt il-live show ikun kbir kemm ikun kbir essentially. Grazzi ġbir għal Mi Media li host jagħmlu hawnhekk ġew l-studios tagħhom, għamlu biex ta' struttura fil-kamra li mis naħseb ħajibdew ikollhom affarijiet tal-kirja u ġew ukoll għal min ikun jrid jagħmel affarijiet speċjali tagħhom. Mass photography li dejjem jagħmlu ritratti, però issa once again kif għedna fil-bidu tal-programm qiegħed on honeymoon doing the jiggy. U dak kan naħseb old school kienu dom jiexu f'separati mbaxċaw post ġifieri biex ma ħax ngħid qabel. Oj, ma xi ħsibtuha. Mhux jagħta biex jikorreġini llum ġifieri ħanejda. Imbagħad naraw. Grazzi lil Maġina skopra li raġel. Illi bax panik. Ħesil. Naqta ħesil. U le, sabaħu biex l-raġel. Ħanejdu thank you kbira lil-Xejbin u lil-Mario li daħlu naqa jgħinuna ħafna fil-live show speċjalment. Xejbin ħajkun qed jikteb iktar ta' spiss ukoll waqt il-programm, l-aħħar naħseb żewġ programmi kont qed tikteb ukoll magħna ma' Dylan Deck u ma' Kijana, ġifieri ġattet programmi qed tikteb magħna. Ġifieri grazzi kbira li minna bej Dylan. Kijana? Kyle? Drakardi. Anke int nsejtu ostja. U Dylan-Deck, grazzi ovvjament dejjem lilna l-Spooner u l-inti il-PJ li dejjem edinaw u l-jien namlu ħin. Pero l-ikbar grazzi l-ikbar grazzi li l-kom li dejjem u rejtuna s-support ta'kom, in-nies li tintarawna minn Patreon speċjalment, il-Full English, il-Bite Scrambled u kif ukoll it-toast bil-butir, no matter where you are, guys, thank you so much for the help, ma tafux kemm tgħinuna. Nixilna nħalsu l-avukati, nixilna nixtru l-mwejjed ġodda. Naffordjaw il-bejl tal-lum u anka tagħna. Eżatt, ġifieri hemm ħafna għajnuna hemmhekk, ġifieri grazzi ħafna. Issa kemm nagħmlu fond qed infadlu għalih biex it-tifla ta' Maxi kollha edukazzjoni konkreta. ġewwa, tifhem? Jiena ġieli li konna nagħmel homework tal-Malti ma ħajkollu bżonn. Min ħajjagħmel il-homework tal-Malti jekk? Max jispiċċa ġewwa. Min inti tagħmilha l-homework tal-Malti, di ma nistax nifhem, ara kemm ħażin il-mara tiegħek fil-Malti. Għax nasab anka Griega ħjar minnek fil-Malti. Kidba ħażinu. Anzi mnalla ġi ChatGPT, qabad jifhem ChatGPT għax dal-aħħar iżbalji naqsu drastikament kumparat ma kif kienu dak sena ilu hekk il-kidba kienet orrur. Issa ġiet PGE. Kif tażili l-kelma tajba tifla pim pera. Di fija għajn jew le? Pim pera. Ġili jek tkun vera. Ġili, per esempio, titot qabbel ir-ritratti tal-istampi mal-kliem. Imma dik il-li baxini. Mux billi bala meċi kwarta, dik xini ċaruta jew xugama. U ma nkunx naf xini, vera, xem xertu minnom jkunu ambigwi ritratti, ma jkunux eżatti jem, u ma jkunx hemm ġili koll il-kidba, jkollok per esempio x-xeb bis. Imma dik xalla jew xugama. Jew xil Jer-5 Heavy, Għax inti xie Jer-5 tajt ġviri grafi, grafi ta' Jer-5, Jer-3. Jer-3 tarġanda ġviri. Hemm il-panik. Hemm il-panik, bro, għatnajlek. Ġiri kolli noqot naħdem b'mod ta' elimination biex nazel, għax ma nkunx naf waħda. U nibda naqqas mill-loħar, għamla dik bil-fors dik. Għax dawk bil-forsi, dik bil-forsi. Homework tal-Jer 3. Tal-Jer 3, vera panik. Imma insomma,
Guys, grazzi kbira lilkom, tinsew xek ma segwek jek mux qed isseguna fuq il-mezzi soċjali hemm YouTube, Facebook, Instagram, TikTok qed inkull imkien kollox buy2bacon.com. And that is basically it. Guys, grazzi darbora. Għana niltaqa' magħkom is-sena dieħla wara l-break tagħna. Grazzi kbira minn il-crew kollu ta' Buy2Bacon. Thank you guys, love you all.